Jerfa' Dnubietna hija esibizzjoni tal-ġimgħa mqazza li qed titella f'Sala San George Preka fil-Fgura, jew kif inhi magħrufa ma' ħafna bħala l-Knisja l-Qadima. Din is-sala nbidlet f'passaġġ li jieħu lil kull min jirfes fuq u fuq vjaġġ riflessiv b'episodji differenti li sawru l-istorja tal-passjoni ta' Kristu. Li jispikka f'din il-wirja huma l-istatwi life size tul dan il-passaġġ li jagħtu ħajja lil mumenti partikolari li seħħew aktar minn 2000 sena ilu. Din is-sena żdiedet statwa ġdida li tirrappreżenta lil Kristu fil-ħabs. Qudiema Ryan Bezzina, wieħed mill-esebituri, spjegalna kif id-dettall f'kull statwa jispikka u l-mumenti u l-espressjonijiet li fuqhom inħadmu l-istatwi huma identiċi għal dawk fil-film sinonimu ma' dawn iż-żminijiet Passion of the Christ. Il-live sa saħna noqdu ħafna attenti fuq ix-xenarji, fuq id-dwal, is-sound li jkun kollox kemm jista' jkun imorru viċin għall-film. L-istatwajru James Azzopardi qatt ħafna attent anke għall-ilbiesi, l-ilbiesi tal-Manigold ta' Soldat ta' Kristu wkoll. Daqqiet l-istess imxejna kollox fuq l-istess kemm jista' jkun viċin tal-film. Din il-wirja qed tiġi organizzata mill-Kummissjoni Festa Esterna tal-Fgura u tinkludi wkoll statwi fil-minjatura, arti sagra u platti tal-ismit. Jispjegaw ukoll is-sepolkru antik li jmur lura 200 sena u l-mejda tal-Apostli bid-Damask fl-entratura tal-post. Il-President tal-Kummissjoni Christian Muscat għalilna li f'din il-wirja ingħatat attenzjoni partikolari wkoll lill-irxoxt. Din is-sena isu ħad naħseb illi nagħmlu wkoll irxoxtijiet differenti li huma ta' artisti lokali, tista' tgħid huma minjatura u minnhom ukoll abbozzi li qed fi knejjes lokali fosthom tal-ħalluqa tan-naxxar. Nippruvaw nikkreaw daqsxejn anke isu l-laqta tal-gosti ta' kulħadd. Il-wirja se tkun miftuħa nhar is-Sibt 1 ta' April u l-Ħadd 2 ta' April filgħodu u wara nofsinhar. Imbagħad terġa' tiftaħ l-4 l-5 ta' April fil-għaxija f'ħames ix-xirka filgħodu u fil-għaxija sa wara nofs il-lejl u fil-ġimgħa l-kbira mit-8 ta' filgħodu sa nofsija.